Dokumenti sensittivi li One News għandu kopja tagħhom u li jkunu preżentati fil-mument opportun juru li anki s-sena li għaddiet John Zammit tħallas minn fondi Ewropej fil-waqt li ħadem għal Partit Nazzjonalista. John Zammit huwa strateġist ewlieni ta' Simon Busuttil. Jiktiblu id-diskorsi l-editorjali kattivi fuq il-medja tal-partit u jżomm kuntatt ma' Defni Karwana Galizja. Simon Busuttil qed jipprova jagħti l-impressjoni li l-paga ta' John Zammit toħroġ skont ir-regoli. John Zammit għamel ftit żmien impjegat ma' membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista imma ilu aktar minn sena impjegat illum lura mal-Partit Nazzjonalista full-time. Iżda d-dokumenti li għandna f'idejna juru li Simon Busuttil qed jikdeb. Is-sena li għaddiet biss John Zammit tħallas 28,350 euro. U s-salarju ħareġ mill-uffiċċju ta' Teris Komodini Kakija, bekk mhux kif qalu Komodini Kakija u Simon Busuttil li s-sena l-oħra Zammit mar lura fuq il-kotba tal-Partit Nazzjonalista. Fi kliem ieħor l-iskema frodi kienet għadha għaddejja bħalma kienet għaddejja fis-snin ta' qabel. Il-flus Komodini Kakija jkun għaddihom l-Parlament Ewropew biex tagħmel xogħol marbut mal-Parlament Ewropew. Iżda bħala parti mill-iskema frodi tal-Parlament Ewropew li taħaddem il-Partit Nazzjonalista, Zammit jaħdem għal Simon Busuttil u jħallsu iċ-ċittadini mill-flus tal-Unjoni Ewropea. Intant anke fis-snin ta' qabel Zammit kienet jaħdem għal Partit Nazzjonalista filwaqt li jitħallas minn flus tal-Unjoni Ewropea. Din l-istess bħalma titħaddem l-iskema tal-uffiċċji fejn flus għall-uffiċċji fil-kostitwenza jgħaddu għand il-Partit Nazzjonalista anke jekk dan u kontra r-regoli Ewropej. Simon Busuttil kien sfidat iktar minn darba biex jieħu dan il-każ li spiċċa fil-midja barranija għand l-istituzzjonijiet Ewropej, iżda sa issa dejjem ħarab, inkluż it-tnejn filgħodu l-għada li ħarġu l-aħħar żviluppi. Jekk m'għandekx tiddejjaq minnu dal-każ. Għax John Zammit, permettili, għaliex John Zammit huwa impjegat tal-Partit Nazzjonalista. L-attitudni li qed jieħu f'dan il-każ Simon Busuttil hija l-istess bħal dik li ħa fil-każ tal-invoices folots biex jitħallsu l-pagi tal-kap eżekuttiv u s-segretarju ġenerali tiegħu meta ħa il-Kummissjoni Elettorali quddiem il-qorti.